Din is-sena l-Kunsilli Lokali qed jiċċelebraw it-30 anniversarju mit-twaqqif tagħhom f'Malta u Għawdex u għalhekk l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali organizzat laqgħa plenarja b'kollaborazzjoni mas-Segretarjat Parlamentari għall-Gvern Lokali. F'din il-laqgħa plenarja ġew diskussi l-isfidi u l-opportunitajiet f'dan il-qasam. Fost dawk li indirizzaw il-laqgħa kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Ċivelli li sostniet li l-għan prinċipali tal-Viżjoni Strateġika Nazzjonali tal-Gvern Lokali huwa proprju li tkompli tiġġieled l-isfidi u ttejjeb il-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Laqgħat bħal dawn huma dejjem importanti għaliex biex inkomplu niġġeddu u nġeddu rridu nkomplu nisimgħu. U hekk qegħdin nagħmlu f'din is-sezzjoni plenarja feluq 30 sena anniversarju mill-bidu tal-Kunsilli Lokali qed nisimgħu mingħand l-imsieħba kollha tal-Gvern Lokali. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Mario Fava għall-iskop ta' din il-konferenza kelli tkompli tissaħħaħ il-kollaborazzjoni kemm interna kif ukoll esterna fil-qassam tal-Gvern Lokali. Sostna wkoll li permezz ta' din il-laqgħa s-sindku l-Kunsilliera u anke l-ħaddiema tal-Kunsilli Lokali se jifhmu aktar kif permezz tal-irwol tagħhom ikunu dejjem qrib ir-residenti. Nemnu bissieħ li meta għandek kollaborazzjoni sieħa u jaħdem flimkien kif qed għamilna propju f'dawn l-aħħar xhur, ir-riżultat ħajkun wieħed iktar b'saħħtu u r-riżultat li fl-aħħar mill-aħħar ħejħlaq l-aspettattiva tar-residenti tagħna illi wara kollox aħna naħdmu għalihom.